Ma tħabbira tar-riżultat tar-referendum bosta kienu dawk il-kaċċaturi u persuni mill-kamp tal-Iva li ħarġu jiċċelebraw fit-toroq ta' Malta u Għawdex. Spikkaw fost oħrajn carcades f'lokalitajiet bħal Rabat, is-Siġġiewi u Ħażebbuċ. Filwaqt li numru sostanzjali ta' kaċċaturi il-ħadd wara nofsinhar inġabru ħal-qormi biex jiċċelebraw ir-riżultat. Net News ħar reazzjonijiet ta' uħud li kienu ħal-qormi qed jiċċelebraw ir-rebħa tal-Iva. Kaċċaw sajti ħajti għalija jiena għax għandi tlet tfal u nippreferi jiġru ġarraba eli. Rebaħ mill-qal il-veritaw għax kienet kampanja fuq il-biżaw. Farħanin ħafna neħdu pjaċir u din għalina hija passjoni. Jien għalija llum ġajt wilit. F'Għawdex kien hemm ukoll inħawi fejn inħaraq il-lob tan-nar filwaqt li ġew organizzati xi carcades. Intant sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li nstemaw diversi tiri madwar Malta u Għawdex fosthom Ħattart u f'San Ġwan fost oħrajn.